Hekk kif kull ma jmur qed toqrob iċ-ċogħol bit-tema Adding Global Value kompla jiżdied l-entużjażmu fost l-istudenti li se jkollhom sem ewlieni f'dan l-avveniment importanti. Fuq inizjattiva tan-Nature Trust Malta bl-appoġġ tal-Fondazzjoni tal-President għall-Ġid tas-Soċjetà, l-istudenti parteċipi fil-programm Ekoskola b'kollaborazzjoni mal-Young Reporters for the Environment ħarġu b'dikjarazzjoni li l-ġimgħa ppreżentaw lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Dikjarazzjoni li fuq kollox titratta t-temi tal-ambjent, id-diversità u l-inklużjoni soċjali u l-problema tal-bullying. Waqt li tkellimna muħut minn dawn l-istudenti minn skejjel diversi, spikka sens ċiviku dinji fost il-mexxejja ta' għada. Aħna nixtiequ nagħtu messaġġ li kulħadd għandu jiġi trattat l-istess, li min għandu bżonn iktar għajnuna, allura għandna ntuwielu. Li kreaw iktar awareness dwar l-ilma għax nasbu ma tantxaw li mawx biżejjed awareness dwar din il-ħaġa. Il-kapijiet jisolbu għal-paċi u jagħmlu dmirietom. Nixtieq li alla volja għadna tfal li aħna l-opinjoni tagħna jieħduha u mhux jagħtu każ il-kbar biss, jagħtu kasna wkoll. Biex il-pajjiżi naqdu ħalli l-foqra jonqsu. Aħna konna qed nagħmlu Skype mal-Indja biex naqsu l-faqar u ħadd pjaċir ħafna. Id-dikjarazzjoni imħejjija minn 280 student ġejjin minn 35 skola se tkun moqrija minn wieħed mill-istudenti waqt sessjoni uffiċjali ta' ċogħol fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet minn 53 stat. U lilin mill-avveniment ta' din is-sena l-istudenti Maltin resqu proposta biex ċogħols futuri jinkludu wkoll forum ta' tfal li fil-pajjiżi tal-Commonwealth jgħoddu ma' 600 miljun. Fit-tmiem l-okkażjoni l-Prim Ministru Joseph Muscat tenna l-impenn tiegħu li jwassal il-messaġġ tal-istudenti lil kapijiet kollha li se jżuru pajjiżna fil-jiem li ġejjin, inkluż lir-Reġina Elisabetta.